Fit-tmiem il-ġimgħa il-Malta Classics laqqet għal sena oħra lid-dilettanti tal-karozzi, viżitaturi u familja, ċelebrazzjoni tal-aktar karozzi klassiċi ikoniċi minn madwar id-dinja. Il-Grand Prix tal-Imdina inkluda numru kbir ta' tiġrijiet il-barra mill-ħitan tal-Imdina b'karozzi bi stili differenti u minn epoki diversi. Tal-isport u wieħed frekwentat ħafna f'Malta b'numru kbir ta' dilettanti tal-karozzi b'avveniment bħal dan jikxef id-dedikazzjoni tagħhom wara sena ta' ħidma bla qiegħda u spejjeż kbar. Net News tkellem ma' waħda mill-protagonisti. Bħala driver, minix fast driver jiena, però l-entużjażmu li bħala drivers huwa undescribable, ma nafx kif nispjega. Bħala total amount qegħdin xi 60-65. Nisa tnej biss, jiġifieri nħeġġeġ lin-nisa biex jiġu wkoll għax għandna bżonn iktar women power. Il-ġurnata tal-ħadd kienet ikkaratterizzata minn veloċità, spettaklu u varjetà għall-familja kollha fost il-karozzi l-iktar ikoniċi u mfittxija tad-dinja. Din is-sena iktar minn 70 karozza ta' qabel l-1975 ipparteċipaw f'dik li kienet il-11 edizzjoni tal-Malta Classics b'sewwieqa minn nazzjonijiet internazzjonali fosthom Franza, ir-Renju Unit, l-Italja u l-Iżvizzera għall-kampjonat Malta Classics 2019 għal vetturi ta' stil vintage. Fost dawk li attendew għal dan l-avveniment nazzjonali kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flimkien mal-Viċi Kap David Aġus u Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. U maltaqgħu mal-protagonisti kif ukoll iddaqgħu l-esperjenza tas-sewwieq b'dawra madwar it-trakka. Dan huwa mhux biss an exhibition imma a display imma wkoll jikkonnektja ma' ħafna li jħobbu it-teknoloġija, jħobbu l-isport, jħobbu il-karozzi u naħseb huwa okkażjoni oħra li niċċelebraw l-abbiltà tal-persuna illi fl-aħħar seklu nofs innexxu li jagħmel il-meravilji f'dak li huwa l-automobiles. Kien Kutajjar, Net News.